Wara proċess ta' konsultazzjoni, d-dokument finali ta' Viżjoni 2050 għal Malta se jkun qed jindika li mat-trasport tal-massa se jintażel bħala pjan għat-tul. L-iżvilupp ta' trasport tal-massa fuq linji ta' sostenibilità hija waħda mill-miżuri u tragwardji mħabbra fid-dokument ta' konsultazzjoni Malta Viżjoni 2050. Dwar il-mobilità, d-dokument qed jipproponi wkoll il-bidu ta' titjiriet long haul lejn pajjiżi fl-Asja fost oħrajn u l-użu ta' drones għal servizzi ta' delivery sabiex jonqos it-traffiku. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri indika waqt laqgħa mal-medja dwar id-dokument li diġà hawn żewġ kumpaniji li qed iwettqu testijiet ta' drones kummerċjali. Id-dokument jafas fuq żieda fir-rotot tat trasport bil-baħar bejn Malta u Għawdex u anke f'Malta stess. Fl-istess dokument il-Gvern qed jipproponi wkoll li jibdew inizjattivi ta' riklamazzjoni ta' art sabiex inħoloq spazju ġdid li jilqa' l-bżonnijiet tal-pajjiż fosthom il-bżonnijiet industrijali. Fuq is-saħħa l-viżjoni tipproponi titjib infrastrutturali fosthom rinnovar tal-kliniċi, titjib fl-assistenza ta' kura li tingħata mid-dar u anke private public partnerships fil-qasam. Proposti aktar sussidi għall-IVF u l-promozzjoni ta' bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol sabiex tiżdied ir-rata ta' fertilità. Dwar l-ambjent id-dokument jipproponi li ssir mira nazzjonali ta' kemm se jitnaqsu l-emissjonijiet, aktar sforzi biex l-użu tal-enerġija rinnovabbli jitla għal 25% u tkun esplorata l-possibilità ta' tielet interconnector mal-Unjoni Ewropea jew nkella mal-Afrika ta' fuq. Viżjoni 2050 tistabbilixxi programm nazzjonali ta' restawr tal-abitat naturali filwaqt li jkunu stabbiliti hubs tal-ikel fejn bdiewa u raħħala jkunu jistgħu jbiegħu il-prodotti tagħhom. Impjant waste to energy u aktar ġbir ta' skart organiku huma fost il-prioritajiet l-oħra. Dwar Għawdex id-dokument qed iħares lejn inċentivi għal bdiewa u r-raħala iżid l-akkomodazzjoni ta' kwalità, inizjattivi għall impjiegi ta' valuroli u startups kif ukoll il-promozzjoni tal-identità u l-assi kulturali ta' Għawdex.